Tal-qed taraw hu l-post f'Mater Dei fejn issib ix-xjentisti li jaffaċċjaw wiċċ imbuċċ il-kampjuni tal-coronavirus. Xinti idea l-iswob tkun xi ħaġa simili ta' dik, okay, li eventwalment tidħol ġol imnieħor fuq inħala ta' wara tal-imnieħer u jieħu kampjun li huwa repreżentattiv tas-sample li hemm ġol pulmun bażikament. U mbagħad ħajjidħol dak li jgħidulu universal transport medium fejn hemmhekk ħajkun hemm in-nutrienti biex il-virus jibqa' vijabbli sakemm jasal fil-laboratorju. F'intervista mal-programm NetLife, Stephanie Meli mill-Malta Association of Biomedical Scientists spjegat li dawn it-testijiet idumu medja ta' 5 sigħat fejn ammonti ta' kampjuni jridu jgħaddu minn proċess delikat. Hemm amplifikazzjoni ta' dan l-RNA minn ammonti żgħar ħafna għal ammonti ikbar biex il-magna u x-xjentisti tagħna l-biomedical scientists ikunu jistgħu jaraw eventwalment dan il-virus u titdettja bħala pożittiv jew inkella negattiv jekk hu mhux fis-sistema. Ispjegat li dak li jitħabbar mill-professur Charmaine Gawci fil-konferenza stampa li tagħti ta' kuljum ikun frott ta' xogħol illi jsir f'dan il-laboratorju fl-24 siegħa ta' qabel. Fid-9 jibda l-ewwel run u mbagħad għandna ieħor fis-sija, ieħor fil-5 u ieħor fid-9 ta' filgħaxija. Dak tad-9 ta' filgħaxija l-aħħar riżultat jiġi mogħti lill-awtoritajiet tas-saħħa u lill-Prof Gawci wkoll eventwalment għal ħabta tas-sija u nofs sa tgħid ta' filgħodu, ġieli dak huwa l-aħħar ħin li nagħtu riżultat. Stephanie Meli, waħda mix-xjentisti li jmexxu dan il-laboratorju, sostniet li ta' kuljum jaraw xejn inqas minn 300 kampjun. Diġà għaddejna madwar 4,000 test. Nagħmlu bejn wieħed u ieħor ma' 300 test kuljum. Ja spjegat li meta kampjun jimmarka pożittiv, ovvjament il-persuna tiġi avżata sabiex tingħata il-kura meħtieġa u sussekwentament issirela test ġimgħa wara u diversi testijiet oħra. Il-test trid ikun negattiv darbtej 24 hours apart minn testing biex inti persuna hija meqjusa bħala free mill-virus. Anke f'dan il-laboratorju l-istaff qed jieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa fil-ħidma tagħhom ta' kuljum.